Sħaffef il-proċess biex ikunu proċessati l-applikazzjonijiet għal permessi biex studenti ġodda jibdew it-taħriġ tas-sewqan u biex isirilhom l-eżami. Hekk spjega ma' dan l-istazzjon id-direttur għal permessi it-testjar u taħriġ tas-sewqan Clint Mansueto li spjega kif fost l-oħrajn iż-żmien tas-stennija biex wieħed jiġi majja tat-test tas-sewqan niżel bin-nofs għal 4 ġimgħat mill-applikazzjoni. Huwa spjega kif madankollu l-ikbar tnaqqis sar fi żmien li fih ikunu proċessati il-permessi għat-tagħlim tas-sewqan. Il-ħruġ ta' permessi tat-tagħlim il-perjodu ta' stennija fil-passat konna nikkalkulaw li kien ġieli jieħu 3 ijiem ġie 4 ġieli anke 5. Fil-preżent dawk il-permessi qed jinħorġu f'inqas minn 24 siegħa. Is-Sur Mansueto spjega kif dan kien possibbli biss permezz ta' investiment kbir li sar fir-riżors uman f'din it-taqsima. Din is-sena sar investiment fejn jitlu Human Resources fejn espandejna it-tim tal-examiners anke l-iskrivana biex ovvjament nassorbu l-load tax-xogħol u baqa' l-dedikazzjoni mirnexxielna nwasslu dak ir-riżultati. Bħalissa hemm tim ta' 14 l-eżaminatur li ta' kuljum jagħmlu madwar 80 test lil sewwieqa ġodda tal-karozzi. Minn dawn jgħaddu madwar 63% tas-sewwieqa ġodda. Barra dawn l-eżaminaturi jagħmlu wkoll testijiet oħra għal sewwieqa ġodda ta' vetturi differenti fosthom il-karozzi tal-linja u t-trakkijiet.